Merħba tfal! Lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba? Ejjan sejħulhom! Aw Zizi, kif inti? Ara baba! Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew! Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Ara, tafu xin sejħulu dan? Palk. Inti ġili tlajt fuq palk? Il-palk ikun għoli biex bekk l-udjenza, jiġifieri dawk in-nies li jkunu qed isegwu, ikunu jistgħu jaraw sew. Il-palk ta' sew fakkarni f'meta kont iżgħar u kont nieħu sehem f'xi produzzjoni teatrali l-iskola, jiġifieri reċta, li fija kienu kien hemm ħafna atturi li f'dak il-każ konna nkunu aħna it-tfal. Konna ndumu ħafna u ħafna ġranet nipprattikaw. Sama fl-aħħar kienet tasal dik il-ġurnata li jiġu l-ġenituri biex jarawna u nruhom x'kellna mħejja lihom. Inti ġieli ħadd sehem f'xi kunċert jew produzzjoni teatrali l-iskola? Kif ħassejtek meta tlajt fuq il-palk? Jiena l-bidu kont ġiftit mistħija, imma tant kemm kont nara nies iċabxbu li tgħidx kemm kont inħoss nikburija u malajr insejġinhi mistħija. Kont ta' sew inħossni eċitata u kontenta meta kont nara l-purtirat infetaħ u nara dawk in-nies kollha jistennew bil-ħerqa. Zizi, Kika u Tetu għadhom kemm waslu lura mill-iskola. Tgħidx kemm huma ferħanin. Miss Claire tażinhom biex jieħdu parti fir-reċta tal-iskola. Zizi għandha tbissima kbira fuq wiċċha. Tetu tgħidx jaqbeż bil-ferħ. U Kika qed iġġorr il-manuskritt tar-reċta u diġà bdiet tipprattika u titgħallem il-linji tagħha. Tetu qed jgħid lill-baba u Nunu li qed iħossu ferħan sejtir bl-eċitament. Baba u Nunu tgħidx kemm huma kuntenti għalihom. Nunu ġa prepara l-kamra tar-ritratti. Tgħidx kemm se joħdilhom ritratti la darba jkunu qed jagħmlu r-reċta fuq il-palk. Bil-feħ li għandu fuq u Tetu taqt jibda jismen. U mela allura ejja nisfnu waħda miegħu. Tafu li jeżistu nies li xogħolhom huwa propju fuq il-palk? Dawn jissejħu atturi. L-atturi xogħolhom hu li jirreċtaw l-istorja li tkun qiegħda tingħad. Dawn jirreċtaw fuq palk kollu dwal, xenarji mill-isbaħ u ħafna drabi jkun hemm anke mużika jew xi effetti biex idaħluk iktar fl-istorja. Bħal dan l-effett. Mhux faċli taħdem ix-xogħol tat-tur, għax dan ikun ifisser li fuq il-palk kun trid tibdel il-karattru għal ħafna u ħafna drabi. Bħal pereżempju, xi karattru kattiv bħal xi saħħara ħażina. Jew xi ġgant. Jew xi ġurdin żgħir. Araw, tridux nistħajlu li aħna atturi u se nimbidlu f'esploratur viċin gżira il-bogħod il-bogħod. U se naqtfu u naqtfu. X'waħda din? Qed taraw dak il-kelb il-baħar? Issa nkomplu naqtfu u naqtfu u fl-aħħar wasalna. U wissa ferħanin li sibna teżor. Imma stenn, dan it-teżor marbut ma' ħafna u ħafna bżieżaq. Illa, issa t-teżor tilha l-fuq il-fuq. U issa se nġibu u nġibu u nġibu. Aħ, kemm hu tqil dan it-teżor. Tajt x'fih. Intom x'taħsbu li fih dat teżor? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim.
Saha u grazzi kem ħadna gos flimkien. Nispera li nerġaw narok nispera tkun ferħan. Għax sama ħna nerġaw narok nishtiqun lef tkun daħkan. Dar boħra nejdu merba mallum saha ċaw ċaw. Dar boħra nilqaw kanna imma llum ser nejdu ċaw.